Madwar 30% tal-iskavar għal-mina u r-rampi tal-proġett tal-mina ġdida taħt ir-roundabout tal-aeroport diġa tlesta mill-kuntratturi. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Gvern fi żjara tal-Ministru għat-Trasport u l-Infrastrutturi jien Borġ fuq is-sit li fuq Infrastruttura Malta qed tħaffer din il-mina b'investiment ta' 18 miljun euro. Dan il-proġett jinkludi l-bini mill-ġdid tar-roundabout tal-Gudja biex introduċi mina ġdida lejn Birż Abuġa, flyover għal-mini ta' Ħarkirkop u faċilitajiet ġodda għal-mezzi alternattivi tal-ivvjaġġar. Se jtejjeb ukoll aċċess lejn aeroport u l-Port Ħieles, żewġ destinazzjonijiet kruċjali għal diversi setturi tal-ekonomija. Fl-aħħar 6 xhur il-ħaddiema bdew jibnu l-pedamenti għat-toroq ġodda tal-proġett billi poġġew 420 tonnellata fi blokki prefabbrikati u 560 tonnellata oħra konkos. Bnew ukoll aktar minn 300 metru ta' ħitan fil-ġnub u 330 metru ta' bankini ġodda. 20% ta' sistemi ta' distribuzzjoni ta' servizzi taħt l-art ukoll jinsabu lesti. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta, Frederika Zoppardi, spjega kif ix-xogħlijiet ta' skavar kellhom isiru b'kawtela. Partikolari għax minħabba l-ammont konsiderevoli ta' fdalijiet li kien hawnhekk allura kellna mhux nibdew nqattaw il-blat mill-ewwel imma kellna nikxfu il-blat isir studju u mbagħad ovvjament min-naħa tal-heritage jikklirjawna biċċa biċċa. Issa nista' ngħid li klirjajna kważi s-sit kollu alla l-andament huwa wieħed mhixi tajjeb ħafna. U spjega sa meta mistenni jkun lest il-proġett. Ero proġett li qegħdin naraw li lestuh f'sentejn beda bidu tas-sena u qed naraw li fl-aħħar tas-sena dieħla nkunu lesti. Il-Ministru jien Borġ ringrazza lill-pubbliku li qed jifhem il-bżonn ta' dawn il-proġetti li sakemm jitlestew iżidu l-pressjoni fit-toroq Maltin. Dan huwa proġett kruċjali għan-nies li jgħixu fuq in-naħa t'isfel tal-pajjiż, però huwa wkoll importanti għall-attività ekonomika f'pajjiżna. Qegħdin nintervjenu maġemp Mitjar, maġemp Airport, maġemp il-Port Ħieles, passibot mill-Port Ħieles, il-Freeport, u zona industrijali, ġifiri minn hawnhekk jgħaddi traffiku u volum kbir.